Il-budget ta' dis-sena huwa l-ewnet qed isir f'sena ta' sfida kbira. Ġifieri li hemm dal-budget isu budget tal-2022. Il-miżuri li hemm huma simili. Kieku il-gvern ma tax is-sussidju tal-elettriku u tal-gass u tal-din, ma kienx ikun possibbli li jsir dal-budget, u aħna ovvjament fis-sitwazzjoni li naħsbu li da budget huwa l-budget tajjeb. U l-iktar li ħna bħala Chamber of SMEs li ħadna li ħna rajnija pozittiva hija il-żieda tal-kera tal-rent subsidy għal min jikri l-mħazen minn 25,000 tal-50% u l-iktar waħda importanti wkoll hija li ċ-ċens li min għandu ċens tal-gvern barra l-belt kien hemm skema tal-kirijiet tal-ħwienet il-belt. Kienet għal-belt biss, issa ġiet għal-Malta u Għawdex u daka se jikkonverti ruħu li jekk ikollok kera mal-gvern se tiġi għal 45 sena. U din il-miżura di ta' 45 sena ħatati investiment kbir lill-negozji li jridu jinvestu fin-negozju tagħhom. U l-iktar ħaġa importanti wkoll hija li l-GDP sa jkun ta' 4%. Għana l-iktar importanti tal-pajjiż li l-ekonomija tkompli tikber. Ximma tikbirx ikonna l-problemi. L-ekonomija sa tkompli tikber, nisperaw li il-konsum jibqa' għaddej u aħna fiduċjużi li l-sitwazzjoni 2023 tkun sena pożittiva.